Is-suġġeriment tiegħi huwa li dejjem ikolkhom fil-ħajja tagħkom, fil-qalb tagħkom, doża qawwija ta' mħabba għalikom infuskom, għall-proxmu, għall-pajjiż. Kliem l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna hekk kif il-ħamis filgħaxija fil-Konkatedral ta' San Ġwan saret qudies għall-gradwati l-ġodda tal-MCAST. L-Arċisqof ferra lill-gradwati l-ġodda li permezz taċ-ċeremonji ta' gradwazzjonijiet qed ikunu rikonoxxuti għax-xogħol li jagħmlu. Huwa kompla jgħid li kemm dawk l-istudenti li ddeċidew li jkomplu jistudjaw u anke dawk li jibdew karriera tax-xogħol għandhom ikollhom qalb tajba. Dan għaliex hemm bżonn li kull gradwat ma jaħsibx biss b'mod professjonali iżda wkoll li jkollu ħarsa ta' modrija lejn kull persuna li jiltaqa' miegħu. Fit-tmiem id-diskors tiegħu, l-Arċisqof fakkar li l-flus mhux kollox, filwaqt li awgura li s-sodisfazzjon li qed iħossu dawn il-gradwati iwassalhom biex jarfu li hemm bżonn li d-dinja iħalluha aħjar milli sabuha.